Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg għall gvern Nazzjonalista jara li l-inċineratur ma jsirx fil-Matab rib ir-residenti tan-Naxxar. Waqt attività politika fin-Naxxar, Dr. Borg allega li l-Partit Laburista irid jagħmel l-inċineratur rib ir-residenti u sostna li s-saħħa tar-residenti għandha tkun priorità. Il-kap Nazzjonalista qal li fil-gvern iwiegħed iktar spazji miftuħa u park f'kull lokalità. Semma l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jintroduċi l-programm Aesthetics Malta biex jissebħu l-bliet u l-irħula billi fost l-oħrajn il-wires tad-dawl jgħaddu minn taħt l-art. Dwar li pjanar, il-Kap Nazzjonalista qal li ftit jimilu f'din il-lokalità kważi ġrat traċedja u numru ta' familji spiċċaw barra minn djarhom. Għal li Gvern ġdid Nazzjonalista jirrevedi l-pjani lokali kollha fl-ewwel leġislatura tiegħu u proponna li l-appelli tal-ippjanar jinqataw fi żmien 6 xhur għax qal li dan ikun tajjeb kemm għall-appellant u wkoll għall-applikant. Żied li biex Art Flow DZ tidħol fl-iskema tal-iżvilupp ikun hemm bżonn żewġ terzi tal-Parlament, għalli dan jiggarantixxi kwalità ta' ħajja aħjar lir-residenti. Dwar l-isport, Dr. Borg għall Gvern Nazzjonalista jkompli appoġġa lill-sportivi u dawk li għażlu l-isport professjonali, fosthom bi proposta biex it-taxxa l-atleti professjonali tonqos għal 5%. Żied li Gvern Nazzjonalista jwettaq ukoll il-proġett tat-trakka tal-karozzi li qal li Gvern Laburista ma minx. Dr. Borg qal li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ma jridx jippubblika l-istatistika dwar id-dejn tal-pajjiż minħabba li qal li din se taħbad fjum is-silenzju lejlet l-elezzjoni ġenerali. Irrefera għal statistika tal-Bank Ċentrali Ewropew li qal turi li f'April il-Gvern iddejjen biljun euro.